Żewġ dokumenti uffiċjali tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea juru kif Malta qed tikber ir-rata tal-faqar. Minn 62,000 persuna li kienu jissejħu foqra f'pajjiżna sa ftit snin ilu, illum sarawn 83,000 persuna ikkonsidrati foqra. L-istess dokumenti jwissu li Malta kemm il-darba tħabbar li proġett ser jiġi jiswa mod, imbagħad fil-verità jiġi jiswa ħafna aktar. Iżda fl-istess waqt il-ħaddiema Maltin qed jaffaċċjaw mumenti diffiċli, jgħid l-aġent mexxej laburista Anġlu Farrugia waqt intervista fuq One Radio. Għandna gvern ta' Lawrence Gonzi li tant huwa sensittiv li mar fuq proġetti. Illi l-istess Ewropa qed tgħidlu isma' inti taf li m'għandekx għajnuna finanzjarja minn għandi, allura kif qed tagħmel dan il-proġetti meta inti għandek problemi illi għandek tindirizza. U fosthom għandek proġetti illi jiena nistaqsi. Jagħmel sens li bħalissa pereżempju tibqgħu dak il-flus qed jispiċċaw il-gvern jiddejjem il-banek biex jagħmel il-proġett ta' People Belt. Jagħmel sens pereżempju li jkollok teatru bla saqaf at this time meta inti għandek prioritajiet ħafna aktar importanti f'għandu x'aqsam il-ħaddiem. Il-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenek fi 3 snin nefaq 12 miljun euro f'konsulenzi. Fosthom 16,000 euro lil Anton Attard, persuna li kienet involuta fil-kampanji tal-Partit Nazzjonalista u illum kap eżekuttiv tal-PBS. 19,000 euro lil Alan Camilleri, iċ-Chairman tal-Malta Enterprise, u 470,000 euro lil David Spiteri Ġinġel. Id-deputat mexxej laburista tal-affarijiet tal-Partit Tony Abela jgħid li l-Gvern qed ikun spettatur f'diversi problemi ta' pajjiżna. Il-Gvern ikkapitula u ħalla fidej awtoritajiet li suppost huma regolatorji, awtoritajiet li suppost jaraw li dawn it-tip ta' abbużi f'dawk li huma prezzijiet, f'dawk li huwa suq ta' min jipprovdi u min jixtri. U joq spettatur jħalli fidej dawn l-awtoritajiet u ma intervjeni bid-dammut. Tony Abela semma kif id-dejn tal-Gvern risaq lejn il-5 biljun euro. Għallillum il-ġurnata mis-sirja għom ta' familja ikollhom jaħdmu aktar minn xogħol wieħed biex isostnu l-familja minħabba l-piżijiet li jimpona l-Gvern, fattur li qed iwassal biex ikisser lill-familji.